Bħal qormi l-Prem-Ministru Joseph Muscat għal il-budget sejku wieħed li jisenni su mhux in-numri sejkun budget li fih jitħabbar tnaqqis fid-deficit ta' pajjiżna wieħed li jara lill-proposti elettorali jitwedqu. Għadi jitħabbar l-ewwel budget ta' din il-Leġislatura l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sejkun qed iħabbar il-budget li mistenni jkun immirat għall-tkabbir ekonomiku u għall-familja. Fajli li fih dettalji dwar każ li seħħ 3 snin ilu li kien jinvolvi lill-Ispettur Elton Taljana sparixxa mid-depo tal-Pulizija. Il-Gvern ħabbar li issa Simon Busuttil lest jiddiskuti wara li reġa' sapruħu darhom għall-ħajt fil-kwistjoni tal-programm li permezz tiegħu barranin ikun jistgħu jinvestu f'pajjiżna u jiksbu ċittadinanza Maltija. L-ewwel ħadd ta' Novembru bħal kull sena f'dan il-jum ħafna żaru ċ-ċimiterji tagħna. Fiċ-ċimiterju tal-Addolorata saret quddiesa għar-ruħ il-membri tal-Korp tal-Pulizija li ħallew din id-dinja. Merħba nilqakom magħna dan huwa l-bulettin tal-aħbarijiet ta' 7:30 u dawn huma d-dettalji. Ser nibdew nitkellmu kif inhu mistenni dwar il-budget. Il-budget li se jkun wieħed li jqis in-nies u mhux in-numri. Se jkun wieħed li fih jitħabbar tnaqqis fid-deficit ta' pajjiżna u wieħed li jara li l-proposti elettorali jitwettqu. Hekk stqar il-Prim Ministru Joseph Muscat bħall-qormi fil-waqt li ddeskriva il-budget li se jiġi preżentat għadha bħala wieħed li jaġevola l-bżuri. Id-dettalji fuq kitba ta' Jenis Bartolo. Il-budget li se jiġi preżentat nhar it-tnejn mhux se jiffoka fuq in-numri imma fuq in-nies. Ekstqar il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li indirizza lil dawk miġbura fiċ-Ċentru Laburista ta' ħall-qormi waqt il-laqgħa ġenerali distrettwali tas-sitt distrett. Se jkun inċentivat min jixtieq jaħdem u l-poplu se jkun edukat biex ifittex il-bżulija, ten il-Prim Ministru. Se jkun imħabbar li dawn l-aħħar 8 xhur id-deficit niżel taħt 3%. Bi pjaċir inħabbru illi wara illi ħadna wirt tad-deficit tal-budget ta' 3.3% għadha ħanħabbru li fi 8 xhur irnexxilna dan id-deficit nerġgħu nniżluh taħt 3%. Il-Prim Ministru żied li fil-waqt li gvern preċedenti foka biss fuq it-teħid ta' taxxi, dan il-gvern interessat f'miżuri li jnaqsu d-dejn nazzjonali u li jattiraw investiment lejn pajjiżna. Hawnhekk semma ċ-ċittadinanza b'investiment. Stmer in-negattività tal-Partit Nazzjonalista u fisser kif l-Oppożizzjoni tinsab maqsuma fi 3 fazzjonijiet. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li fil-waqt li jirrispetta lil min jaqbel iżda jixtieq emendi u lil min assolutament ma jaqbilx mal-prinċipju ma jistax jifhem lil Simon Busuttil u dawk ta' madwaru li qed jgħidu li ma jaqblux mal-iskema iżda fl-istess waqt jinsistu li l-Gvern għandu jbiddel ċertu miżuri fl-istess skema. Il-Prim Ministru stqar li mhux minnu li l-Oppożizzjoni mhux qed tkun konsultata fit-teħid ta' deċiżjonijiet. Il-vera problema żied jgħid hija nuqqas taqbil fih dan l-Oppożizzjoni. Mhux minnu lanqas li jekk jerġa' jsipruħu fil-Gvern jista' sempliċement ineħħi ċ-ċittadinanzi kif ifettillu. Daq qed jgħid li jrid jiġi elett biex meta jiġi elett jibqa' għaddej minn fuq il-Kostituzzjoni u jibqa' għaddej minn fuq iċ-Charter Ewropew tad-Drittijiet tal-Bniedem ara kos fejn spiċċa il-Partit Nazzjonalista. 10 snin ilu daħħal lill-Malta fl-Unjoni Ewropea u llum irid jikser iċ-Charter Ewropew tad-Drittijiet tal-Bniedem. Spjega li fil-futur qrib se jkun hemm pajjiż ieħor Ewropew qrib Malta li huwa interessat fl-Individual Investors Program. L-Oppożizzjoni qed tilab f'idejn kumpanija li trid dan il-programm jieqaf għax ma ħaditu xi, stqar Joseph Muscat. Żied li aktarx li huwa fl-interess ta' din il-kumpanija li l-programm ta' Malta jdum kemm jiflaħ, iżda l-Gvern mhux lest iħalli pajjiżi oħra jaslu qabel Malta. Fil-budget illi ġej stqar il-Prim Ministru se naraw Gvern illi jwettaq dak li wieħed. Meta għada tkunu qegħdin tisimgħu il-Ministru tal-Finanzi jitkellem u jasal għal dak il-parti tal-budget fejn iħabbar illi minn Marzu li ġej ħajkunu kif imwiet qed jorħsu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma.
Taqru l-ħattijħor kien jgħid Alice in Wonderland. Ftakru li għal-ħattijħor kieku f'Barzu li ġej mhux joħsu l-kontijiet, jolew kienu ħajerġgħu dal-kontijiet. Fil-fatt dan il-budget li ser jitħabbar għada huwa l-ewwel budget ta' din il-leġislatura. Għall-ħabta ta' 6:30 ta' filgħaxija, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna iħabbar il-budget tas-sena d-dieħla li mistenni li jkun immirat għall-tkabbir ekonomiku u għall-familja. Nisimgħu aktar f'dan is-servizz. Fit-tmiem il-ġimgħa kienu għaddejn l-aħħar preparamenti qabel ma tnejn filgħaxija l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna jippreżenta l-ewwel budget ta' dan il-Gvern. Kif ħabbar il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu fħall-qorm il-budget ippreżentat it-tnejn għas-sena d-dieħla se jkun wieħed li joħloq il-ġid. Dan għandu jwassal għal Malta iktar b'saħħitha u Malta aktar ġusta. Dan il-budget huwa dwar in-nies, budget li huwa ta' dawk in-nies li jridu jaħdmu, budget illi fuq kollox iħares il-familja. Kull miżura sew fil-programm elettorali wissa fil-pjan ta' gvern u iktar u iktar f'dan il-budget hija l-familja. Kwalinkwa ħaġa li qed nagħmlu, kull miżura jekk rigward l-enerġija biex naqtaw it-tariffi, rigward illi x-xogħol tagħhom jirrendi jiżjed, il-mod illi fejn hemm familji b'nies b'bżonni speċjali, anzjani, pensjonanti, studenti għall-istipendi. Tħares fejn tħares dan huwa kollox jispiċċa fuq il-familja. Il-ġiet li ser jinħoloq f'dan il-budget imbagħad irid jitqassam mod ġust f'soċjetà li tpoġġi servizzi soċjali fuq sisin sodi u sostenibbli. Għalhekk mistennija jitħabbru wkoll miżuri li jindirizzaw lill-anzjani persuni b'diżabilità u vulnerabbli oħra. Se jkun budget infassal fuq pjan li jaqta' l-ħela u l-burokrazija u li qed ispinta lill-familji middle class b'inizjattivi ġodda li ħallu aktar flus fil-but tan-nies. Dan il-budget se jdaħal fis-seħħ il-wegħda elettorali tal-Partit Laburista li minn Marzu li ġej il-kontijiet ta' dawl għall-familji ser joħsu b'medja ta' 25% fil-waqt illi dawk tal-ilma joħsu b'medja ta' 5%. Miżura li ma' ħafna oħrajn jinċentifaw ix-xogħol u jippremjaw il-bżulija tal-ħaddiema Maltin u Awċin anke dawk li jridu jaħdmu żda qed isibuha diffiċli li jitlu fid-dinja tax-xogħol, partikolarment persuni bejn 45 u 60 sena, in-nisa u anke ż-żgħażagħ. Fost oħrajn bl-introduzzjoni ta' servizz ta' child care għal kulħadd kif ukoll inizjattivi biex jinħoloq xogħol f'għawdex għall-Awċin. Il-budget mistenni jinkludi wkoll pjan għall-imma nġar ta' traffiku u strateġija ta' kif se jiġu ndirizzat in-nuqqasijiet serji illi wiret dan il-Gvern fil-qasam tas-saħħa. Ser inħallu issa it-tema budget u ser nitkellmu dwar dak li